Meta kienet jitkellem fil-Parlament, il-Ministru Tonio Fenek qal li kwalunkwe tilwima legali li jista' jkun hemm bejn il-Gvern u l-BWSC din trid tinġib quddiem qorti barranija u mhux Maltija. Id-disputa l-arbitraġġ skont il-kuntratt huwa London Arbitration of the International Chamber of Commerce. Dan ifisser li biex il-Gvern jirkupra l-ispejjeż żejda li ser tidħol għalihom il-Korporazzjoni Eni Malta, irid jinfetaħ arbitraġġ fl-Ingilterra u mhux jiddeċidi f'Malta. L-avukat Paul Kakija li jispeċjalizza fil-liġi ta' dritt internazzjonali jispjega li dan l-obbligu kontrattwali ma tantx jagħmel sens. Jiena personalment ma nistax nifhem jiġifieri kif fuq kuntratt bħal dan. Għaliex ma tagħmilx sens? Ma tagħmilx sens għax il-Gvern meta jiġi biex jinnegozja kuntratt bħal da ta' dawn il-miljuni kollha, naħseb għandu jirrikjedi li qrati Maltin ikollhom ġurisdizzjoni fuq kuntratt bħal dan. Meta kienet josem fi Breakfast News fuq One, l-avukat Kakija qal li f'kuntratt ta' dan it-tip huwa kien jistenna li f'każ ta' tilwima legali kellu jkun hemm klawżola li tħalli lill-Gvern ifittex lill-BWSC f'pajjiżna. Stramba ħafna kif bħala Gvern Malta tkun aċċettat, jiġifieri li tassoġġetta ruħha l-ġurisdizzjoni ta' qorti barra minn Malta u mhux għal qorti lokali f'każ ta' ksur tal-kuntratt. Il-BWSC aċċettat li tħallas €1,600,000 fil-ġimgħa għad-danni li qed issofri l-Eni Malta minħabba dewmien fit-tħaddim tal-estensjoni l-ġdida. Madankollu kif ikkonferma l-Ministru Tonio Fenek fil-Parlament, id-danni ulterjuri li l-korporazzjoni tista' ssofri u li b'kollox sa issa kien ikkalkulat li ammontaw għal €3,600,000 fix-xahar iridu jiġu kontestati quddiem il-Qorti Ingliża. L-avukat Kakija jispjega li dan jista' ma jkunx fl-aħjar interess ta' pajjiżna. Ma dan kif jista' jippreġudika l-interess tal-pajjiż? Jippreġudikak fis-sens għax inti flok tista' ssir kawża u Malta u bekk ikollhom kontroll il-qrati ta' dan il-pajjiż. U ovvjament anke minn puntu di vista ta' strateġija huwa ħafna iżjed faċli tressaq ix-xhieda u lin-nies jixhdu u biex ngħidu hekk għandek ċerta kontroll. Irid isir kollox barra minn Malta biex probablement b'avukati jitqabdu minn barra minn Malta. Jekk ikun hemm bżonn tittella xhieda, tittella xhieda barra minn Malta.